Attakki personali, żbalji ekonomiċi u baħ ta' proposti. Ek nistgħu niddiskrivu d-diskors ta' Simon Busuttil li tnejn filgħaxija kellu jagħti r-risposta tal-oppożizzjoni għal budget imressa ġimgħa qabel. Iżda minflok preżenta l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista kif wieħed li kien se jagħmel, Simon Busuttil għażel li jkun negattiv u distruttiv fis-satej li kellu allokati għalih. Satej li matulhom ma ressa ebda proposta ġdida filwaqt li kwota figuri żbaljati biex jqajjem dubju dwar is-suċċess ekonomiku miksub mill-gvern. Tajjeb nistaqsu issa mhux id-deċiżjonijiet li ħadna aħna tajbin u ħżiena qabel l-elezzjoni, imma d-deċiżjonijiet li ħadd int f'dawn is-sentejn u nofs. Dawn id-deċiżjonijiet se jwasslu għal tkabbir sostenibbli jew le? Dik hija l-mistoqsija illi rridu nistaqsu u aħna nemmnu minn din in-naħa tal-Kamra, Sur President, illi l-Prim-Ministru u l-Ministru tal-Finanzi qed jieħdu deċiżjonijiet illi mhux talli ser iwasslu għal tkabbir sostenibbli, talli ser jirriskjaw is-sostenibilità fl-ekonomija tagħna. Fost oħrajn tkellem dwar is-settur tal-enerġija fejn għal darb'oħra oppona l-proġett tal-impjant il-ġdid f'Dellimara. Minflok irid li pajjiżna jibqa' jiġġenera l-elettriku bl-iktar żejt li jniġġes, il-heavy fuel oil. Irrefera wkoll għal Power Station tal-Marsa li fi kliemu ingħalqet grazzi għal Partit Nazzjonalista. Partit li kien ilu jwiegħed dan il-pass mill-1987 u baqa' m'għamlux f'25 sena sħaħ. Il-kontijiet ta' dawlu l-ilma wkoll naqsu bis-saħħa tal-Oppożizzjoni żied Busuttil, dan f'sintomu ċar tal-attitudni li ddominat id-diskors tiegħu fil-Parlament. U kellhom jew l-għażla illi jagħtuk ftit. Jew għażla illi jagħtuk ftit aktar. X'għażlu illi jagħtuk ftit. Dak li jagħmel. Preferenza l-pensjonijiet li l-Gvern żied tal-ewwel darba f'20 sena, Busuttil tenna li dawn ma kinux adekwati. Ikkritika wkoll is-servizz tas-saħħa u l-kwistjoni tal-mediċini. Dan minkejja li għall-Gvern Nazzjonalista li bena sptar binqas sodot minn dak ta' qablu u kellu aktar minn 130 mediċina out of stock, għandna Gvern Laburista li qed iżid is-swali f'Mater Dei u elimina kważi għal kollox il-mediċini out of stock. Simon Busuttil tkellem ħafna dwar il-korruzzjoni filwaqt li ma qal xejn dwar Claudio Grech li taħt ġurament gideb lill-Komitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jinvestiga l-iskandlu taż-żejt.